Kont inħoss it-tarbija tiċċaqlaq ġo fija. Kont inħoss qalba tħabbat ġo fija. Kienet ħajja u imbagħad sabtuli l-bib f'wiċċi meta tlabt għal funeral dinjituż ta' tarbija li twildet mejta. Dawn kienu s-sentimenti li qasmet magħna Marta, isem fittizju ta' li aktar kmieni din il-ġimgħa irrakkontat kif minħabba kundizzjoni rari korriet diversi trabi u żewġ trabi minnhom twildu qabel iż-żmien. Meta kienet ċemplet lil kurja biex tagħmel funeral privat, dawn long ma rikonoxxewx il-ħajja li kienet tiżżomm f'ġufa. Kieku twilet u miet immot, tifhem imma dan jiġifieri għas twilet, tifhem għas twilet. Twilet mejjet u. Imma ma kienx ħajma ta' twilet u jiġifieri tgħid twilet tgħid. Le, twilet mejjet. Inti għatli 7 months kellek? 17 weeks, le, kważi 4.5, 5 months. Għattara jiġifieri. F'intervista oħra li tatna wara li ħassita ferm imweġġa b'kummenti qiebsa minn membri tal-kleru, spjegat b'mod ċar x'ixtaqet tagħmel f'mument wisq ta' dieqa wara li dik li tant ġarret fija b'tant imħabba marret ant il-ħallieq. Fl-aħħar mill-aħħar li din it-tarbija f'din iċ-ċirkustanza, apparti l-imħabba kbira leha mill-ġenituri leha li żgur ma tispiċċaqat, x'istajt intiha? Funeral dinjituż. Fid-dawl tal-kummenti ferm qiebsa tas-saċerdot Ryan Lee Paċ, fosthom li din hi storja fabbrikata, din il-mara qaltilna li batet email lill-Arċisqof. Dan tal-aħħar fl-aħħar jiem wara x-xewqa li iltaqa' mal-mara, iżda wara reazzjoni qiebsa tas-saċerdot fuq il-midja soċjali għażlet li ma tkomplix tiftaħ feriti. B'mod ċaru tont qaltilna li hi mhux qed titlob apoloġija, iżda spjegat kif ma tistax taħbi l-weġġa' tagħha wara li għal darb'oħra membri tal-kleru weġġawha bid-dikjerazzjonijiet tagħhom. Onestament, stennejt li f'xi ħin dan il-qassis jagħmel eżami tal-kuxjenza u jirrealizza li b'xi mod li dan il-kummenti jista' jkun li qed iweġġawni, però sfortunatament le, dan baqa' għaddej ġurnata wara l-oħra u jkolli ngħid li għandu daqsxejn immaġinazzjoni fertili mhux ħażin biex wasal konklużjoni l-istorja daqshekk tawġieħ ta' qalb sewwa tista' tkun iffabbrikata u li mhijiex ġenwina. L-appell ta' Marta huwa li jkun hemm pożizzjoni komuni fid-Djoċesi ta' Malta biex trabi li jtwildu mejta qabel iż-żmien ikunu rikonoxxuti bħala ħajja li għandha tirċievi tislima dinjituża anki permezz ta' funeral privat u mhux biss darba f'sena waqt qudiesa tal-irwieħ. Nemmen illi l-Arċidjoċesi ta' Malta għandhom ikunu pożittivi u minn din l-istorja jinħolqu policies li jkunu għal kulħadd u d-deċiżjoni ma tibqax fil-prerogattiva tal-kappilanja l-Arċipret tal-Laħal. Intant din il-mara li tul ħajjitha għaddiet minn martirju biex ikollha l-ulied temmet l-intervista tispjega kif huwa inġust li qed jintqal diskors qiebes fil-konfront tal-ġenituri li jużaw kull mezz legali bħall-IVF biex inislu l-ulied. L-infertilità sewwa tista' tolqot lil kulħadd. M'għandix razza, m'għandix reliġjon, m'għandix kulur, m'għandix klassi soċjali.